Jekk qatt kien hemm dubju li aktar ma toqrob id-data tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista l-attakki se jieħraxu, dan inqata' fl-aħħar sigħat. Dan għax il-botti b'mod sottilu l-kritika ħarxa li tissir bejn Adrian Delia u Chris Said mitaqta' xejn. Minkejja l-għajta tal-għaqda ostruzzjonijiet biex it-tnejn ma jidrux jattakkaw lil xulxin, Said u Delia jagħmlu ta' rashom u baqgħu jagħtu il-gambetti lil xulxin. Fil-programm Extra Sajf ta' Xavier Balzan, kontrarjament tal-mod inklusiv li jipprova jitkellem bih, Delia attakka lura lill-President tal-Kunsill Amministrattiv, Karel Akulina. Akulina li huwa missiġġiewi, il-post fejn Delia jgħix huwa parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Għall-allegazzjonijiet ta' Akulina dwar li Delia għandu rabtiet mal-mużenerija, Delia wera biċċar li bih kap hemm min fil-Grupp Parlamentari tiegħu stess se jkollu l-problemi biex jaħdem miegħu. L-istatement huwa tal-mistrija, dak l-istatement irid jieħu r-responsabilità sħiħa tiegħu u m'iniex sa nieqaf qabel il-konsegwenza ta' dak li qal ir-riżultat tagħha. Bil-kummenti xejn komplementużi tiegħu, Delia kompla bil-politika tal-Partit Nazzjonalista ta' aħna u huma biex kompla jżid iżjed mat-tensjoni l-partit jinsab maħkum minnha. Wara d-dera li kellu fil-programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Delia kompla fejn ħalla u quddiem l-allegazzjonijiet kriminali kemm il-darba jkun kap tal-Oppożizzjoni u wasqal li ma jħoss li jitlob investigazzjoni mill-Pulizija għax skont hu ma jgħix f'dinja tal-ħolm. M'għandix għalfejn immur għax jiena ma ngħix fid-dinja tal-ħolm, ma ngħix f'dinja fittizja. Intant fuq l-Istazzjon Nazzjonali tkellem ukoll Chris Said li għadda l-battuti tiegħu lil Delia biex jakkwista iżjed voti mant it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista. Li t-tesserati Said qalilhom li wara d-diżastru li ħalla Simon Busuttil u jista' jkun is-salvazzjoni tal-partit. Hekk irrid nagħmel bil-Partit Nazzjonalista ntellgħu mit-tielet diviżjoni għall Premier Division.